L-Europarlamentari Laburista Josiane Cutajar intaslet biex tifforma parti mit-Task Force għat-Turiżmu fil-Parlament Ewropew. Din it-Task Force tkun kruċjali biex timbena politika Ewropea iktar b'saħħitha dwar it-turiżmu sostenibbli. Dr. Cutajar qalet li ser tkompli taħdem sabiex dan is-settur jibqa' pilastru importanti fl-ekonomija ta' pajjiżna. Hija żiedet tgħid li settur turistiku sostenibbli jfisser li t-turiżmu fil-pajjiżi Ewropej ikun ta' kwalità u fil-waqt li dawn il-pajjiżi jibqgħu aċċessibbli għal numru kbir ta' turisti, dan is-settur jibqa' jkollu inqas effett negattiv fuq ir-riżorsi naturali u fuq il-komunitajiet lokali tal-pajjiżi. Dr. Cutajar tennit li dawn il-miri jistgħu jintlaħqu b'titjib ta' servizzi, mezzi ta' trasport aħjar u infrastruttura ppjanata. L-Europarlamentari waslet dan il-messaġġ direttament lill protagonisti fil-qalba tas-settur turistiku lokali propju meta indirizzat il-laqgħa ġenerali annwali tal-Awtorità tat-Turiżmu Awċija. Intan f'din il-laqgħa, Dr. Cutajar saħqet kif biex il-prodott turistiku Awċi jibqa' sostenibbli jridu jiġu affaċċjati diversi sfidi. Dr. Cutajar qalet li qed taħdem biex l-Unjoni Ewropea taħseb għal fondi speċifikament allokati għal turiżmu sostenibbli fil-budget tal-qafas finanzjarju Ewropew. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.